Fil-preżenza tal-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Nabela flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli ġie mġeddet il-ftehim mal-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi, l-Imsida, is-Siġġiewi u Ħalsafi sabiex jibqa' jingħata is-servizz ta' ċentri ta' matul il-jum għall-anzjanità attiva. Lan ta' dawn iċ-ċentri huwa li joffru servizz lill-anzjani fejn jiltaqgħu fih dan il-komunità tagħhom filwaqt li jibqgħu attivi permezz ta' sessjonijiet varji li jsiru fosthom eżerċizzju u anke taħdidiet dwar suġġetti varji. Il-Ministru Abela stqar lill-Gvern kommess li jkompli joffri l-anzjani servizz viċin tagħhom fil-komunità ta' fejn jgħixu u bekk ikompli jingħata servizz ta' kwalità lill-anzjani. Lan aħħari tal-Gvern ċentrali kif ukoll il-Gvern lokali huwa li ntejbu il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli sostniet li huwa l-obbligu ta' kulħadd li l-anzjani noffrulhom opportunitajiet u kundizzjonijiet tajba fil-komunitajiet fejn jgħixu sabiex iħossuhom parti mis-soċjetà. Dan il-ftehim tal-lum huwa pass importanti lejn il-ħidma tal-Kunsilli Lokali sabiex ikomplu jieħdu ħsieb ir-residenti tagħhom bl-aħjar mod. Waqt dan l-iffirmar tal-ftehim intqal ukoll li wara nuqqas ta' madwar sentej, iċ-ċentru għall-anzjanità attiva tal-Ħal Ġdid reġa' fetaħ il-bibien tiegħu għall-anzjani tal-komunità.